Fil-jum li l-prezz taż-żejt żdied b'aktar minn 8%, il-kap tal-opposizzjoni Busuttil iltaqa' mal-imsieħba soċjali dwar is-suġġett. Għal darb'oħra Busuttil ibbaża l-argumenti tiegħu fuq tagħrif mhux uffiċjali u informazzjoni żbaljata. Fost oħrajn dan għamlu meta kwota il-prezz taż-żejt. Dan wassal biex fit-tmiem il-laqa staqsejna għalfejn il-Partit Nazzjonalista qed jitkellem dwar il-prezz ta' tip ta' żejt li jintuża fl-Amerika biss, il-West Texas Intermediate. Minflok ma wieġeb għal mistoqsija tagħna, Busuttil kellimna dwar minn fejn il-Partit Nazzjonalista qed iġib il-prezzijiet. Għalfejn qegħdin nikkwotaw il-West Texas Intermediate meta aħna f'Malta nużaw Brent? Għalfejn qegħdin tagħtu dak il-tariffi meta mhux dawk aħna nużaw? Aħna tajna sorsijiet differenti, is-sorsi kollha jaqblu, sorsi uffiċjali illi kulħadd jista' jirreferi għalihom. Dawn mhux affarijiet inventati minna, dawn huma sorsi illi inti stess tista'. Derċar li Busuttil ma femx id-domanda u erġajna staqsejna. Ma fejn tikkwota WTI meta qasbis jintuża Malta u jintuża fis-suq Amerikan biss. Wara li kienet Marta Sportelli li qalet li ma tistax tajt jagħmel Partit Nazzjonalista jekk ikun fil-Gvern, issa anka Busuttil ħa l-istess attitudni. Fil-fatt wieġeb hekk għall-mistoqsija ta' Times of Malta. Jew irridu noħorġu mill-agreement tal-hedging, jew il-Gvern irrid inaqqas it-taxxa fuq il-fuel. Which one of these are you proposing? Jiena rrid li l-konsumatur igawdi mir-roħs taż-żejt tal-prezz taż-żejt internazzjonali. Waqt il-preżentazzjoni li l-Partit Nazzjonalista tali l-imsieħba soċjali qabbel il-prezz taż-żejt illum mal-2009 u ħareġ b'kalkolu li ebda pajjiż Ewropew mu qed jimxi miegħu bħalissa. Irrimarkajna dwar dan u Busuttil tana daru. Dr. Busuttil, kalkulis tagħkom mhux reali. Intant il-bidla li kien hemm fil-prezz nhar il-ġimgħa hija l-ikbar waħda f'ġurnata waħda mill-2012 sal-lum u tixed kemm huwa volatili dan is-settur. B'din l-aħħar bidla, il-Brent crude li huwa tip ta' żejt li affettwa l-pajjiżna tela għal $53 il-barmil.